Matul dawn l-aħħar snin id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili tħalla abbandonat fejn il-flotot l-aktar moderni jmorru lura għal 15-il sena għal dan il-kap tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Ġo Rizzo waqt li ġew inaugurati 10 karozzi oħra fih dan din it-taqsima mill-Ministru Manuel Mallia. Fl-opinjoni li tiegħi u fl-opinjoni ta' ħafna mill-kollegi tiegħi li jaħdmu f'dan id-dipartiment, bażikament dan id-dipartiment kif qed ukoll semmejtu intu jiena kelli wkoll l-okkażjoni nsemmi f'rapporti, dan għandu flotta ta' vetturi li jintużaw fl-emerġenzi, fis-servizz tal-emerġenzi li l-iktar moderni minnhom jmorru lura għal 15-il sena. Però hemm oħrajn minnhom li jmorru oltre minn hekk 18 u 20 sena. Waqt id-diskors tiegħu il-Ministru Manuel Mallia ħabbar investiment qawwi li se jkun qed isir fl-istess dipartiment. Mallia qal li matul il-ġimgħat li ġejjin ser inġiebu 10 artikli biex jassistu l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili u anke fil-qbiet ta' drogi b'mod speċjali fil-ħabs. Huwa kompla jgħid li waħda mill-wedi fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista kienet li jsaħħu riżorsi tal-meħtieġa fil-protezzjoni ċivili. Il-ħidma bdiet minnu febbi li saret revalwazzjoni tas-sitwazzjoni preżenti u beda jsir investiment. B'kollox dan l-investiment ser jiswa madwar 8 miljun euro u huwa mistenni li jibqa' jiġi implementat fix-xhur li ġejjin. Intant il-Ministru Manuel Mallia faħħar il-ħidma tal-ħaddiema f'dit taqsima u ringrazzjahom tax-xogħol siewi li jagħmlu. Huwa fakkar il-Gvern preżenti huwa kommess u impenjat li jagħti status indaqs il-ħaddiema kollha li jaħdmu fid-dipartiment.